Il-bypass tal-imqabba xogħol illi għadu qed isir ħej mill-ġdid, il-problema tal-arar. Solvewa wkoll proset għall-arar u l-matila fuq il-bankini tan-nies. Proset vera ħaqqu proset bin nagħmel dal-proġett Aqqas ħaq il-ħela ta' flus li qed taħlu. Ibqgħu sejrin hekk ara ħiex għadna. Grazzi u proset kemm aħna bravi, ibqgħu aħlu l-flus. U x'hekk tridu ibqgħu aħlu l-flus minn fuq dar il-poplu. X'mistħi anke n-nies qed jibilgħu il-bankini qas jidhru. Merqinġu l-ilma. Di problema tal-arar di. X'solvejtu l-problema tal-arar. Tal-mistħija ħanajdlek. Imiskom tistħu minn kellux jaqsam ma dal-proġett. Ma naqrax ta' ereq kull maw u l-kalvers tal-ilma merqin taħt l-ilma. Dan hu x-xogħol tal-arar. Proset, grazzi.